Fi żjarat li għamel fil-Birgu f'Ħal Safi, żewġ lokalitajiet li qed jiċċelebraw il-festa tagħhom, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela bagħat messaġġ ċar li l-Gvern se jibqa' jappoġġja t-tradizzjonijiet Maltin. Irridu nħarsu dak li għamilna Maltin u f'kull qasam tal-ħajja se nieħdu d-deċiżjonijiet li jħarsu l-identità tagħna, ikkummenta il-Prim Ministru f'waħda minn sensiela ta' żjarat qrib il-komunità fil-lokalitajiet ta' pajjiżna. L-investiment fl-aspett kulturali huwa aspett wieħed minn dawn. Tant li l-Gvern ħa numru kbir ta' inizjattivi biex jgħin lil dawk li b'mod volontarju jagħmlu possibbli l-festi fl-ibliet u fl-irħula li huma parti mit-tessut soċjali ta' pajjiżna u parti kbira mill-prodott kulturali li toffri Malta. Dan b'inizjattivi li ħarsu l-preżenza ta' soċjetajiet mużikali li fil-qalba tal-irħula jippromuovu t-tagħlim tal-mużika u skemi oħrajn li fost oħrajn iżidu s-sigurtà fil-postijiet fejn tinħadem il-piroteknika jew oħrajn ġodda li jgħinu lis-sezzjonijiet tal-armar li huma wkoll investiment fl-arti ta' pajjiżna. Dan l-investiment isir biex nipromuovu il-volontarjat li tant itejjeb il-ħiliet taż-żgħażagħ tagħna u anke jżommhom bot mill-vizzji u nsettqu l-ispirtu ta' komunità, żied il-Prim Ministru. Matul dawn iż-żjarat il-Prim Ministru ltaqa' mal-komunità u l-persuni li kienu qed igawdu l-festa fil-waqt li żar iċ-ċentri soċjali u kulturali tal-lokal.